Il-każ huwa differenti iżda tweġiba ta' Simon Busuttil hija l-istess bħal dik li taf każi oħra kemm ilu kap tal-Oppożizzjoni. Meta kien qiegħed iwieġeb għal mistoqsijiet ta' Andrew Azzopardi fi programm fuq Radio Malta, Simon Busuttil iddeskriva l-każ ta' Joe Cassar żvelat mill-Malta Today bħala manipulazzjoni tal-Gvern. Ħanajlek, din l-istorja, Andrew, hija manipolazzjoni tal-Gvern. Joe Cassar li qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet irranġa laqa bejn Gaffarena u Simon Busuttil qed isib l-appoġġ kollu tal-kap tiegħu anke wara li rriżulta li kisser il-kodiċi tal-etika tal-membri tal-kabinett darbtejn. Ta' jekk hemm bniedem li huwa integru huwa Joe Cassar. Joe Cassar għax nafu bħala bniedem ta' integrità. Biex ikompli jaqbes għal Cassar, Busuttil qal li ftit li xejn tagħmillu differenza li Cassar ħa karozza mingħand Gaffarena u ma ħallsux għaliha. Dan bl-iskuża li 10 xhur wara ta' donazzjoni lil Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li Joe Cassar għal din ma kienx rigala xi nħallas talija, issa ħallas il dak, ħallas ieħor il-flus ħariġhom. Cassar ħa wkoll sistema tas-sigurtà d-dar tiegħu iżda Busuttil m'għandux problema u minflok tkellem dwar ir-responsabbiltà politika. Għandha tinbidel ukoll is-sistema f'pajjiżna ta' kif nagħmlu politika fejn tidħol responsabbiltà politika. Iżda jidher li dan ma jgħodx għal membri tax-Shadow Cabinet li flimkien miegħu kienu parti mill-aħħar Gvern Nazzjonalista u li minn żmien għal żmien qed jinkixef l-emil mhux etiku tagħhom. Jipprova jara x'ta jivvinta x'ġara 3, 4, 5 snin qabel meta aħna llum qegħdin ngħixu. Fl-aħħar jiem Busuttil reġa' faċċja l-kritika għal mod kif mexa fil-konfront ta' deputati tiegħu fosthom Claudio Grek li gideb fil-Parlament u Giovanna De Bono li ta' il-ħin biex mal-Oppożizzjoni titkellem fil-Parlament. Fil-fatt kien deskritt ukoll bħala Mr. Double Standards mill-Partit Laburista. Iffaċċjat b'aktar mistoqsijiet dwar is-suġġett, Busuttil temm jgħidlek. Imma jilli interessani ju li kulħadd ikun jaf where do you stand with me.